U fl-ewwel post. Ekku, fl-ewwel post, ġifieri ħanħabbru min rebaħ il-programm, għajdinna l-punti. 46 punt. Tirbaħ din l-edizzjoni ta' Anki jien għandi xnuri. Hailey! Hailey Azzopardi, bravissima, brava. U allora il-moment illi Ron jippreżenta il-rigal. Mekk aħna mar nġibu il-mikrofonu. Ekku l-ewwel kummenti min-naħa ta' Hailey, x'inhuma? Kif tħossak, Hailey? Black Lim, żgulli Black Lim. Ħasassuk, il-min ħatiħu miegħek? Issa ġlida. Żgulli ġlida. U x'kif il-kumment żgħir tiegħek qabel ma nikkonkludu din l-edizzjoni? Thank you tal-ġurija tal-kommenti u l-voti sbieħ tagħkom u thank you l-kulħadd li vvotali. Thank you ħafna.